Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech iwiegħed li se jkun qed jitfa' pressjoni fuq il-Gvern biex jibgħat messaġġ ċar dwar l-importanza li l-Gażini tal-Banda jingħataw ir-rikonoxximent meħtieġ. Kien dan il-messaġġ li ħareġ waqt laqgħa li saret l-4 wara nofsinhar bejn it-tmexxija tal-Għaqda Gażini tal-Banda u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fejn tenna li hu jaraf l-importanza tal-Gażini tal-Banet u li dawn mhux biss huma istituzzjonijiet kulturali u edukattivi iżda wkoll huma mezz kif iktar turisti jiġu lejn pajjiżna. Bernard Grech qal li jaraf kif il-Gażini joffru element fejn wieħed imiss mal-ġid li jħalli l-volontarjat. Iżda sfortunatament l-isfida tal-grey listing tefed dawl ikraħ fuq Malta, inkluż fuq is-soċjetajiet tal-Gażini. U għalhekk li jara fil-bżonn ta' regoli adattati u mhux liġijiet ta' one size fits all. Minħa l-oħra, il-President tal-Għaqda Gażini tal-Banda Noel Camilleri ippreżenta dokument ta' proposti fejn fost l-oħrajn qed jitolbu li l-Gażini tal-Banet ikunu rikonoxxuti permezz ta' qafas legali, it-tagħlim mużikali li jsir fil-Gażini jkun ukoll rikonoxxut b'mod formali billi tingħata kwalifika lill-istudenti u l-Gażini tal-Banet jingħataw fondi f'forma ta' għajnuna fid-dawl ta' sfidi finanzjarji li qed jesperjenzaw. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal il-Gvern għal darb'oħra qed iħalli lis-settur tal-festi f'inċertezza kbira dwar il-futur tagħhom. Bernard Grech saħaq li l-qasam kulturali bħal kull qasam ieħor u ta' importanza kbira għall-Partit Nazzjonalista u għalhekk illi hemm bżonn garanzija u serħan il-moħħ biex isiru l-festi fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm ukoll id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo u l-kandidati Alex Perici Kalascione u Francine Farrugia.